Il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Alex Borg qal li l-Partit Laburista fil-Gvern qed juża r-riżorsi kollha biex jibqa' granfat mas-siġġu tal-poter. Waqt diskussjoni fiż-Żurriq Dr. Borg qal li lest li jiddibatti u li jippreżenta l-viżjoni tiegħu lill-poplu. Qal li l-poplu xeba mill-wedit firħa u mill-battibekki politiċi. Minflok qal li l-poplu jrid kwalità ta' ħajja aħjar, ekonomija li taħdem mal-familji u viżjoni li tigarantixxi futur aħjar. Insegwu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Alex Borg qal li l-Partit Laburista fil-Gvern qed juża r-riżorsi kollha biex jibqa' granfat mas-siġġu tal-poter. F'diskussjoni fiż-Żurriq il-kap Nazzjonalista qal li l-Partit Laburista mhux kapaċi jiddistingwi d-differenza bejn partit u gvern. Qal li l-Prim-Ministru Robert Abela sejjaħ għall-elezzjoni bikrija biex iżomm il-vantaġġ politiku tiegħu u għaliex skontu kien se jaqbad lill-Partit Nazzjonalista fuq sieq waħda. Dr. Borg qal li l-Prim-Ministru qed jara l-interess personali tiegħu tal-Partit Laburista milli tal-poplu għax elezzjoni toħloq sfidi u tensjoni. Qal li Robert Abela sejjaħ għall-elezzjoni bikrija skontu fid-dawn ta' kriżijiet internazzjonali. Minkejja dan qal li kien l-uniku kap ta' stat li ma kienx preżenti għal summit tal-IPP li tratta l-istess kriżijiet. Qal li l-Partit Nazzjonalista rrappreżenta lil Malta mill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Żied ukoll il-Prim-Ministru kien dak li sejjaħ no-show f'dibattitu li kellu jsir miegħu waqt programm televiżiv fuq TVM. Minkejja dan qal li hu se jkun lest biex jiddibatti f'kull ħin u f'kull mument. Dr. Borg qal li l-mixja tal-Partit Nazzjonalista mhix waħda faċli u li fi kliemu hi għattela. Minkejja dan qal li l-Partit Laburista jinsab fi stat ta' paniku għax il-ħin kollu jroxx il-flus. Żied li filwaqt li tajjeb li jgħin in-nies l-għajnuna għandha tingħata fil-5 snin tal-leġislatura u mhux ftit ġimgħat qabel l-elezzjoni ġenerali. Waqt li tenna bosta proposti li jraħħas il-kontijiet b'30% billi jinvesti 60 miljun euro fi proġett ta' pannelli solari. Dr. Borg tem jgħid il-poplu llum għaraf li ma tistax titmejjel bih u li l-poplu ma jridx li jinxtara imma kwalità ta' ħajja aħjar, ekonomija li taħdem għall-familji u viżjoni li tigarantixxi futur aħjar.